Pajjiżna jrid jara li jkompli jsaħħaħ ir-relazzjoni diġà tajba li għandu mal-Istati Uniti, dan billi naraw li d-demokrazija tibqa' saltan u tidher li qed issaltan. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg meta laqa l-charge d'affaires tal-Ambaxxata Amerikana għal Malta Gwendolyn Green fl-uffiċċju tiegħu fid-Dar Ċentrali. Bernard Gregg qal li Malta u l-Istati Uniti jaqsmu l-istess valuri bħal drittijiet tal-bniedem u anke ir-rispett reċiproku. Fl-istess waqt u tenna l-appell li pajjiżi kbar bħal l-Istati Uniti għandhom jgħinu aktar lil Malta fi sfidi bħal dik tal-immigrazzjoni irregolari. Minnaħa tagħha, Gwendolyn Green irrikonoxxiet l-importanza li jsiru laqat ma' setturi differenti tas-soċjetà u tal-amministrazzjoni tal-pajjiż, inkluż mal-oppożizzjoni. Faħret sem Malta fl-isfera internazzjonali fosthom bħala membru sħiħ fl-Unjoni Ewropea u rwol strateġiku li għandha fil-Mediterran. Qalet li tifhem l-isfidi li pajjiżna jkollu jiffaċċja minħabba l-pożizzjoni ġeografika tiegħu filwaqt li tenniet l-impenn tal-Ambaxxata Amerikana għal aktar sigurtà u innovazzjoni. Matul il-laqgħa Bernard Gregg kien akkumpanjat mill-kellim tal-Oppożizzjoni għall affarijiet barranin Carme Fsud Bonnici u mis-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Rosalind Bolch.